Wieħed minn kull 18-il turist jiġu Malta biex jitgħallmu l-lingwa Ingliża. Il-maġġoranza tal-istudenti jiġu minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u s-swieq ewlenin huma l-Italja, il-Ġermanja, Franza, Spanja u r-Russja. Bħala medja student tal-Ingliż idum Malta ftit inqas minn 3 ġimgħat li jfisser li dan it-tip ta' turiżmu iġib persuni li jdumu iktar f'pajjiżna. Dan jawgura tajjeb għall-ekonomija Maltija fejn huwa meqjus li dawn jonfqu mal-135 miljun euro, jiġifieri 10% minn nefqa totali tat-turisti li jżuru xtutna. Il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella qal dan waqt il-laqgħa ġenerali tal-Feldcom, il-Federazzjoni tal-Iskejjel tal-Ingliż li qed tiċċelebra il-25 sena mit-twaqqif tagħha. Dan huwa settur li kien qiegħed jikber kontinwament, irreġistrat tkabbir anki fi-2012 u mill-indikazzjonijiet tajbin illi għandna għas-sena li għaddiet għat-2013, l-indikazzjonijiet huma li das-settur kompla jikber ukoll. Kompla jikber in terms of arrivals ta' studenti, kompla jikber in terms of bed nights illi daw l-istudenti ikollhom f'Malta u kemm kompla jikber ukoll anki in terms of revenue li Malta ddaħħal minnant daw l-istudenti. Dan is-settur jisostni 40 skola tal-lingwa Ingliża. Il-Ministru Vella tenna li dan is-settur barra li qed jiġġenera xogħol għall-għalliema u l-familji li jospitaw il dawn l-istudenti qiegħed jgħin l-industrija tat-turiżmu b'mod eċċellenti. Fil-fatt, fi żmien 10 snin bejn l-2002 u l-2012 ġie reġistrat tkabbir ta' 4.3% fis-sena u dan mistenni jkompli jiżdied matul is-snin li ġejjin.